biex nagħtu rendikont ta' sitwazzjoni dwar il-COVID hawn Malta. Il-bira ħamilna 1022 tests oħra mill-hubs kollha li għandna kif ukoll miċ-ċentri tas-saħħa u anke minn Mater Dei u sptarijiet oħra. Minn dawn ħarġu 13 il-każ li huwa pożittiv. Allura issa għandna 412 il-każ totali ta' każijiet li huma pożittivi. Bħala aħbar tajba hija li aħna bqajna għaddejjin nagħmlu t-testijiet f'dawk in-nies li jkunu pożittivi fejn wara 14 il-ġurnata milli jieqfu s-sintomi jew inkella mid-data tat-test jekk ma jkollhom l-ebda sintomi, aħna nerġgħu nagħmlu t-test u la darba dan joħroġ negattiv hemmhekk aħna dawn jiġu dikjarati bħala recovered. U aħbar tajba hija li aħna mill-evalwazzjoni li għamilna aħna hemm 38 cases oħra li huma recovered. Allura totali issa il-numru ta' każijiet li huma recovered huwa ta' 82. Jekk inħarsu lejn in-numru ta' każijiet kollha li għandna u tnaqqas minnhom dawk in-numru ta' nies li huma recovered, tnaqqas dawk iż-3 każijiet li aħna sfortunatament mietu, allura hemmhekk aħna nispiċċaw li għandna 327 cases li għadhom hemm barra fil-qegħdin f'iżolazzjoni għaliex għadhom infettivi. Il-total ta' swabs li għamilna sa' issa huwa 21,164 li huwa rekord ta' swabs, infatti bħalma rajna wkoll mis-statistika li qed issir aħna t-tielet l-iktar pajjiż li għamilna testijiet u allura njawgura tajjeb li aħna qegħdin naħdmu bl-istrateġija ta' testing biex aħna naqbdu l-każijiet u hemmhekk ikollok iktar ċans li inti tikkontrolla s-sitwazzjoni. Jekk induru dawn it-13 il-każ li kellna llum, għandna raġel ta' 28 sena li huwa nazzjonalità mis Sri Lanka imma residenti hawn Malta, dan kien kuntatt ta' każ ieħor li kellna qabel li ġie notifikat fit-13 ta' April, dan kien qiegħed fuq kwarantina u kellu s-sintomi fl-14 ta' April bil-qejja u ġieħ ta' ras u deni u allura hekk aħna qegħdin naraw li permezz ta' l-kwarantina, permezz tal-contact tracing li aħna qegħdin nagħmlu hemmhekk aħna qed ikollna iktar kontroll għaliex dal-persuna ma jkunx qiegħed jesponi nies oħrajn. Parti wkoll mill-contact tracing li qegħdin nagħmlu aħna wkoll badna persuna oħra li hija marra Maltija ta' 22 sena li hija healthcare worker taħdem San Vincenz u din kienet diġà qiegħda f'kwarantina għaliex kellha kuntatt mal-pazjenta li kollna notifikajna qabel u fl-14 ta' April li żviluppat id-diarrea għamilnilha t-test u ħarġet pożittiva. Għanna marra Maltija ta' 46 sena li fid-9 ta' April ditħos Grizmeja Juġawa u hemmhekk għamilniela t-test u ħarġet pożittiva u mill-investigazzjoni tagħha aħna sibna li din il-marra ma kienx qiegħda taqdi nies f'ħanut tagħha, però kienet qiegħda tagħmel id-deliveries fid-djar. Din hija xi ħaġa li hija importanti ħafna aħna li dejjem nafukom kemm huwa importanti li kwalinkwa shopping li jew tmorru għalih intom jew inkella tirċivu id-dar jew tħalluh f'ġemp għal jumejn ħalli jekk ikun hemm ċans li se taġi minsus minn persuna li għandu l-virus u ma tkunx ħasel idejh hemmhekk inti l-virus imut. Però wkoll jekk inti tkun ħadd użhom importanti ħafna li dawn l-items kollha tax-shopping inti timsaħhom sew bilma bis-sapun u hekk aħna nkun tista' tneħħi il-mikrobi minn fuq dawn l-oġġetti. Aħna wkoll imma f'dan il-każ qegħdin f'komunika ma' din il-pazjenta biex hi tkun tista' tgħaddilna wkoll informazzjoni lil min għamlet id-deliveries ħalli bekk aħna nkun nistgħu nikkomunikaw ma' dawn in-nies u narfuhom bis-sitwazzjoni ħalli jista' jkunu ma wkoll jinżammu f'kwarantina manka jekk iżviluppaw xi sintomi dawn naqbduhom mill-ewwel. Għanna raġel li huwa nazzjonalità minn New Guinea li huwa ta' 38 sena li dan kellu s-sintomi fid-9 ta' April buġeħ ta' ras, kien ħadem l-aħħar fil-15 ta' April u allura hemmhekk aħna qegħdin f'kuntatt mal-kollegi tal-persuna ta' fuq il-post tax-xogħol u anke nies oħrajn li jgħixu fid-dar tiegħu ħalli aħna naraw għandhom sintomi u fil-każ nagħmlu kwarantina u nifollowjawhom mas-sintomi li jistgħu jiżviluppaw. Raġel Malti ta' 60 sena li dan kellu s-sintomi fit-13 ta' April buġieħ ta' ras Grizmeju ġewħ u kellu wkoll qiegħed jatas, dal-persuna ma kienx qed jaħdem u allura l-kuntatti hija persuna waħda tal-familja.
Mara Maltija ta' 59 sena li fit-12 ta' April kella sintomi ta' uġeħ ta' ras, uġeħ fil-ġogi, grizmejn juġaw, sola u anka deni, għamilni l-test u ħarġet pozittiv u il-kontatti tagħha kienet ta' relativ wieħed li jgħix magħha fid-dar. Għanna raġel Malti ta' 44 sena li fil-30 ta' April beda bid-diarrija u kellu konġestjoni fl-imnieħer u dan kien għadu qiegħed ix-xogħol u allura aħna rajna għamilna risk assessment tal-post tax-xogħol tiegħu u sibna li kien hemm żewġ persuni oħrajn li setgħu ġew esposti allura dan poġġejnihom f'kwarantina u għandna żewġ persuni oħra mill-familja wkoll. Għanna raġel ta' nazzjonalità Ingliża li jgħixaw Malta u għandu 58 sena li dan iddaħħal l-isptar il-bieraħ għal kondizzjoni mhijiex relatata mal-COVID, però parti mill-screening test li qegħdin nagħmlu dan ħadnilu swab test ukoll ħareġ li kien pożittiv, ma kellux sintomi li huma relatati mal-COVID, però dan qiegħed jinżamm ukoll u f'post iżolat ħalli jekk ma jkunx ta' espożizzjoni għal ħaddieħor. Kellna mara Maltija ta' 96 sena li din daħlet l-isptar fil-13 ta' April tuħta nifs. Inizjalment din it-testjat negattiva, però aħna nibqgħu nagħmlu testijiet anke waqt li jkun qegħdin l-isptar u speċjalment f'dan il-każ kien hemm iktar sintomi li wrew li jista' jkun hemm sintomi tal-COVID u allura għamilni l-attest u issa ħarġet pożittiva. U bħalissa għaddejjin ukoll bil-contact tracing ta' nies oħrajn li setgħu ġew esposti. L-aħħar 4 każijiet minn dawn it-13 il-każ li għandna huma każijiet li sibna f'immigranti li qegħdin ikunu fil-post tal-kwarantina ta' Halfar Tent Village. Palma konna qegħdin taraw aħna bqajna għaddejjin kemm billi naraw jekk hemm x'nies li kellhom sintomi f'dan il-villaġġ. Imma anke at random konna qegħdin nagħmlu kuljum testijiet fuq dawn il-persuni ħan naraw jekk kunx hemm iktar każijiet. L-għan tagħna huwa li kemm jista' jkun nikkontenjaw is-sitwazzjoni fejn inti jkollok każijiet li jkunu pożittivi dawn tkun tista' tiżolhom. U hemmhekk mit-testijiet li għamilna l-bieraħ ħarġu 4 każijiet oħra li huma pożittivi fejn kellna persuna raġel ta' 40 sena mill-Bangladesh, wieħed mis-Sudan ta' 38 sena, ieħor ta' 33 sena mill-Gambja u ieħor ta' 23 sena mis-Sudan. U allura daw kienu il-każijiet li aħna kellna li ġew pożittivi f'dawn l-aħħar 24 sija. Li xtaqt naqsam magħkom issa li għandna numru ta' każijiet sostanzjali li issa nistgħu nibdew noħorġu wkoll l-istampa ta' epidemiology li aħna naħdmu min-naħa tagħna hija li naqsam magħkom din il-ftit informazzjoni dwar il-każijiet li kellna sa issa. Ħana tirrendi kont dwar il-każijiet li kellna sa nofsinhar tal-bieraħ li kienu ta' 402 cases u hawnhekk nixtieq niżaħar li t-teams kollha li qegħdin jaħdmu biex ikun jista' jasal dal-bulletin għandkom u anka tal-preparazzjoni ta' dawn il-figuri li qegħdin ħanurikom lid-data management u l-IT team. Mela, din hija dik li aħna ngħidula epidemic curve li turi n-numru ta' każijiet li jkollna ġurnata b'ġurnata. Din hija dak li ħafna qegħdin nisaqsuna li hija l-curve tagħna, forsi rajtu diversi pajjiżi oħrajn qegħdin jippubblikaw dawn il-curves ukoll u din hija l-curve tagħna fejn aħna qegħdin naraw li n-numru ta' każijiet dejjem tilgħin bil-mod il fuq. U hemmhekk aħna sa issa għadhom tilgħin il-każijiet jekk tħares lejn trend line ta' fuq ta' din il-graf tara li għadna tilgħin u allura aħna qegħdin inkomplu nsegwu s-sitwazzjoni u l-għan tagħna huwa kemm jista' jkun in-numru ta' każijiet li jkollna ta' one point in time kemm jista' jkun jibqa' baxx. Konna qed insemmu kuljum l-etajiet u anka jekk humiex nisa jew irġiel każijiet li qed ikollna. U bħalma qegħdin taraw f'din il-graf hemmhekk għandna l-maġġor parti tal-każijiet li kellna kienu iktar irġiel fejn inti għandek 229 li kienu irġiel u 173 li kienu nisa. Din hija stampa li hija qiegħda tidher mhux hawn Malta biss imma anke f'pajjiżi oħrajn u diversi raġunijiet għalfejn qed jiġu bħala postulated għaliex ikunu iktar l-irġiel li jista' jkun li l-hormones tan-nisa jistgħu jagħtu iktar immunità lin-nisa, però wkoll jista' jkun hemm raġunijiet oħra li inti jkollok l-irġiel li nafu li għandhom prevalenza iktar ta' tipib ukoll li huma wkoll dawn jistgħu jkunu iktar susceptibbli li jaqbadhom dan il-virus ukoll.
U jekk inħarsu lejn l-etajiet, qegħdin inħarsu li l-maġġor parti tal-każijiet li kellna l-iktar predominanti kienu fil-etajiet li huma aktar żgħar ta' bejn 20 u 34 sena. Li minn banda huwa ta' vantaġġ għaliex nafu li jekk inti jkollok nies li jkun qed jiġu affettwati li huma aktar anzjani, hemmhekk inti ħajkollok iktar riskju li jkun hemm iktar komplikazzjonijiet. U din ukoll qiegħda tirrifletti wkoll il-miżuri li aħna qegħdin nieħdu fejn inti għandek l-iktar il-working population li qiegħda tiġi affettwata u fejn aħna qegħdin naraw li inti kollok dawk in-nies li aħna permezz ta' leġiżlazzjoni wkoll aħna dawn il-nies li huma aktar anzjani iktar proteġejnihom għaliex huma aktar vulnerabbli u poġġejniju ħallejnijom iżjed joqogħdu d-dar, allura huwa importanti fejn aħna inti hemmhekk proteġejthom u l-istampa sa issa qiegħda turi li n-numru ta' każijiet li kellna fl-anzjani huwa ħafna inqas milli kellna fetajiet li huma iżgħar. Din hija x'qed tiġri bħala stampa ta' fejn qed ikunu l-każijiet. Tajjeb insemmi żewġ punti importanti meta nħarsu lejn din il-graf. Li inti tara, lejn din il-mappa li inti qed tara li hemmhekk l-ewwel nett dawn huma l-lokalità fejn jgħixu il-persuni. Ma jfissirx li il-persuna ħa il-virus eżatti minn dan il-post, għaliex nafu l-nies ikunu qegħdin fuq il-post tax-xogħol, in-nies ikunu setgħu iltaqgħu ma' nies oħrajn postijiet oħra, u allura din tkun qiegħda tagħmel differenza eżatti fejn ikun qiegħed jinfirex il-virus. Barra minn hekk ukoll din il-mappa mhijiex standardized għal skont kemm hemm nies fil-lokalità. Jiġifieri huma mapping biss tan-numru ta' każijiet li kellna minn kull lokalità. U bħalma qegħdin taraw hawnhekk il-maġġor parti tal-każijiet li kellna sa issa kienu iktar fin-Northern Harbour fejn kellna 142 cases minn dan it-total ta' 402. L-istampa li missja xi ħaġa li kulħadd jieħu picture li jara li huma n-number of recovered cases li hemmhekk huma dawk il-każijiet semmejtilkom qabel li aħna kellna numru ta' każijiet li issa ġew recovered minħabba li huma għandhom it-test tal-virus li issa ħareġ negattiv. U din l-istampa qiegħda turi l-istampa wkoll bħalma konna qegħdin naraw tal-każijiet fejn inti għandek l-irġiel u anke l-etajiet li huma pjuttost żgħar, allura hija stampa li qed tirrifletti propju l-każijiet li qiegħed ikollna. Bħala outcome, hawnhekk qed naraw il-kategoriji ta' każi attivi, għandna recovered 82 cases, kellna sfortunatament 3 persuni li mietu u allura hemmhekk aħna qegħdin naraw li bħala outcomes min-naħa tagħna sejrin tajjeb u dan huwa kollu sforz ta' ħidma li qiegħda ssir biex naqbdu l-każijiet kemm jista' jkun malajr nkun nistgħu nifollowjawhom dawn il-każijiet. Kemm jekk ikunu fl-isptar, kif ukoll jekk ikun qegħdin fid-djar tagħhom fejn inti għandek il-kura li qiegħda tingħata mid-dipartiment ukoll tal-kura primarja. U allura aħna l-ħidma tagħna hija biex kemm jista' jkun innaqsu iċ-ċans li n-nies ikollhom bżonn jidħlu l-isptar u anke r-riskju li persuni jitilfu ħajjithom. Dak kien rendikont ħafif tal-każijiet u l-epidemioloġija u minn hawn nixtieq nerġa' nirringrazzja lit-tim kollu li qed jaħdem biex propju nkun nistgħu nwaslulkom din l-informazzjoni koordinata kif inhi. Nixtieq ngħaddi messaġġ bl-Ingliż. We have had 13 new cases and now the total is 412 cases, and out of these we have some good news because we have a total of 38 cases which have recovered, bringing up the total of number of people who have recovered up to 82 cases. So now if you remove the people who have recovered because they're no longer now infectious, and also the people who have unfortunately passed away, which is 3 of them, we know that there are 327 people now out there who are still being followed up to the recovery phase. Our message is the same, that we need to continue with our identification of cases, with our measures of protecting the vulnerable and our measures for social distancing so that we can prevent as much the spread, continue to contain this situation. We have managed so far to be one of those countries who is doing very well, and I appeal with the rest of my colleagues to continue to heed the information and the advice that we are providing so that we can control this situation together. Thank you. Naddu issa l-ġurnalisti. Julia, Malta Independent. Hi. Good afternoon, Professor Gauci. Just an update on the condition of the one-month-old baby that was tested positive last week.
how is the baby okay? And also the condition of the two men in ITU. We haven't heard any updates regarding these two men. And are there more people in ITU right now? Mela, il-baby tinsaf għadda tajba, pero dinja situazzjoni li tajba ħafna u anka dak il-żewġ persuni li għatanna fl-ITU, għanna persuna waħda li għadu fuq il-ventilatur, pero huwa f'għada stabli u persuna oħra li qed jiġi monitored. Kien minn Net News? Hi profs, mela, wasedilna informazzjoni li nbidlu t-tip ta' testijiet, t-tip ta' swab li kellna qabel li jintuża, qabel kienu jitpoġġew f'tubi, pero apparently issa jitpoġġew f'xi tip ta' karta x'inbidel it-tip ta' swab. Ħabba li ma jġux bit-tubi magħhom qed jitpoġġew f'karta jekk u hekk huwa safe bl-istess mod u inbidlet il-proċedura b'xi mod u riżultati xorta jibqgħu accurate dan it-tip ta' metodu li qed titfgħu f'karta mhux tubu issa l-iswab. Mela, tajb forsi nispjegaw ftit għal min qatt ma kellu bżonn jagħmel it-test. Mela, it-test isir nasopharyngeal swab, ġifieri inti tidħol mill-imnieħer u tkun qed tagħmel it-test permezz ta' biċċa plastik u madwarha jkun hemm biċċa tajjara fejn inti tieħu test min-naħa tal-imnieħer. Issa, il-test swabs li kellna saftit ilu kienu swabs li inti għandek biċċa plastik bit-tajjara madwara u din kienet tidħol ġa qisu test tube fejn ġa dan it-test tube kellu dak il-medium li inti dan il-culture kun jista' jasal tajjeb sakemm jasal il-laboratorju. F'dik is-sitwazzjoni dawn kienu setgħu jinżammu barra f'temperatura room temperature u anke kienu tajbin fit-temperaturi li għandna aħna għaliex hemmhekk ukoll aħna ħadnihom consideration u kellna konferma li kienu tajbin. Dawn il-swabs li għanna bħalissa mhumiex qegħdin f'dak it-tip ta' medium li jiġi transporti dal-laboratorju, però huma jistgħu jiddaħħlu ġal karta stess tal-iswab, però l-iktar ħaġa importanti peress li issa m'għandhomx dan il-medium huwa li jinżammu at temperature li hija tajba ħafna biex inti tkun tista' titrasporthom. Ġifier min qed jiġi hemmhekk issa qed jara li kif tittieħed l-iswab beżgħat dawn jitpoġġew mill-ewwel fil-friġġ u jiġu transported ukoll għall-laboratorju fil-coolers apposta biex hekk aħna nkunu nistgħu nżommu nimmentenjaw il-cold chain ukoll. Jiġifieri mhux se jkun hemm l-ebda differenza bl-swabs li konna qegħdin nagħmlu sal-ġimgħa l-oħra minn dawn is-swabs li għandna bħalissa, però aħna wkoll qegħdin inkomplu nġibu iktar swabs ukoll ħalli aħna jkollna available anke dawk l-swabs li huma bil-medium ħalli inti ma jkollokx għalfejn toqgħod tittrasportiha bil-cooling system. Claire, Times of Malta. Good afternoon, Prof. Gauci. Regarding the homes for the elderly, we know that these are the most vulnerable in our society. What sort of testing? So are you testing every patient and every carer there? Are you doing any random testing over there? Mela, fid-djar tal-anzjani, iva dak hija area fejn għandna ħidma għaddejja wkoll flimkien mal-entità li hija responsabbli għall-standards tal-anzjani u anke għall-liċenzjar fejn hemmhekk aħna qegħdin naħdmu biex kemm jista' jkun nikkontrollaw is-sitwazzjoni, infatti bħalma qegħdin taraw kellna xi ftit każijiet però ġew kontrollati u inti għandek diversi miżuri l-iktar ħaġa importanti hija l-infection control measures li qegħdin jittieħdu f'dan il-post li jkun hemm il-pjan ta' kontingenza x'għandu jiġri jekk ikun hemm xi każ ħalli ma jinfirix lill-oħrajn anke isolation areas f'dawn il-homes li huma importanti wkoll f'każijiet fejn il-pazjenta ma jkollix għalfejn tiġi trasferita propju għall-isptar, imma wkoll li inti jkollok l-impjegati li jkollhom il-PPE li huma meħtieġ biex inti ma jiġix trasferit il-mikrobu bejniethom u anke li aħna għandna diversi minn dawn il-homes li qegħdin jaħdmu b'sistema ta' lockdown. Allura fejn inti għandek sistema ta' lockdown dawk il-impjegati li ħajkunu qegħdin jidħlu lura fil-post tax-xogħol aħna nkunu qegħdin naraw jekk m'għandhomx sintomi u anke qegħdin nagħmluhom it-test ħalli aħna naraw li mhumiex qegħdin ikollhom dak il-virus b'dak il-ħin. Huwa importanti ħafna li mhijiex reassurance, imma hemmhekk il-persuni jridu jibqgħu jsegwu lilhom infushom u anke nsegwu lil pazjenti ħalli mill-inqas punt li jista' jkollok xi persuna li jista' joħroġ bis-sintomi dawn jiġu ttestjati. Kit, TVM? Professor Gauci, kemm insaqsik mistoqsija waħda, nhar il-ħadd li ġej jiskadi l-perjodu ta' kwarantina mandatorja għall-immigranti kollha li jgħixu fiċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar. Jekk dik il-kwarantina hux se tkun estiża jew le? Iva,
Mela, situazzjoni qiegħda li aħna qegħdin nagħmlu situazzjoni ta' evalwazzjoni kull darba. Rridu nifhmu li bħalma qegħdin taraw in-numru ta' każijiet li qed ikollna huma numru ta' każijiet li qed ikollna kuljum qed ikollna l-każijiet. Allura inti il-fatt li llum kellna iktar każijiet, il-bieraħ kellna iktar każijiet, hemmhekk kellna situazzjoni fejn in-nies li qegħdin f'dan il-post għad għandhom il-kuntatt ma' każijiet li huma ġodda, għad hemm ir-riskju li l-persuni ħajkunu esposti u allura sfortunatament ikollna nistiżu iktar il-kwarantina, però aħna qegħdin inkomplu niflu s-sitwazzjoni biex kemm jista' jkun din il-kwarantina tkun kemm jista' jkun qasira u anka l-pjan ta' kontingenza qiegħed hemmhekk biex inti la darba tidentifika persuni li huma pożittivi dawn qegħdin niżolawhom ħalli jekk huma ma jkunux ta' espożizzjoni għall-oħrajn ukoll. Julian Lavin Malta. Good afternoon, Professor Gauci. I have quite a few questions today. If possible, do you know what the rate of false negatives are, in the sense positive cases that are not detected by the normal test? The second one is, what medicines are being prescribed to patients of COVID-19? And the third is, why are recoveries being announced in large batches and not on a more regular basis? Mela, fuq it-testijiet rridu niftakru li bħalma semmejna qabel it-testijiet kun qegħdin jaqbdu dawn li qegħdin nagħmlu permezz tal-swabs taqbad dawk il-partiċelli tal-virus li mbagħad inti tittestjhom permezz tal-PCR. Jiġifieri jekk inti hemmhekk m'għandekx biżejjed virus, allura hemmhekk ma taqbdux. U għalhekk li aħna qegħdin in-nies ngħidulhom li jekk inti għandek is-sintomi importanti anke jekk joħroġlek negattiv, xorta għandek toqgħod ġewwa ħalli jekk għandek xi virus ieħor jew inkella dal-virus ma qbadtux, hemmhekk inti ma tkunx qed tittrażmettih lil ħadd ieħor. Imma l-appell tagħna huwa dejjem li persuni jkomplu segwu l-istat kliniku tagħhom. U jekk jaraw li ċertu kundizzjonijiet qegħdin jiggravaw, jerġgħu jkellmuna ħalli aħna nkun nistgħu nieħdu ħsieb. Fuq it-trattament, diversi clinical trials għaddejjin, aħna wkoll qegħdin nipparteċipaw f'clinical trials li għaddejjin fosthom anke dak li qegħdin nħarsu lejn il-plasma treatment fejn inti tkun tieħu il-plasma ġifier parti mid-demm tal-persuni li dawk kienu pożittivi biex ikun hemm clinical trials għaliex il-skop tagħha kollu huwa li inti dawk in-nies li kienu pożittivi u mbagħad jiżviluppaw l-antibodies dawk is-soldati li jkunu qegħdin ġildu kontra l-mikrobu. U din hija xi ħaġa li ma' pajjiżi oħrajn ukoll flimkien mal-Unjoni Ewropea aħna qegħdin naħdmu fuqha. Anka l-pazjenti li għandna wkoll f'Mater Dei fejn ikun indikat aħna wkoll qed jingħataw dak li ngħidulu multiple type of treatment fejn inti tagħti numru ta' mediċini li hemmhekk qegħdin jiġu segwiti wkoll flimkien ukoll ma' trials oħrajn kbar fl-Ewropa. Pala recovery, Iva, aħna palma rajtu dan l-informazzjoni kollha li konna qegħdin nintukom kien kollu sforz ta' database li aħna żviluppajna flimkien ma' laqda d-dinja tas-saħħa fejn aħna kunu qegħdin niġbru l-informazzjoni ta' riżultati kollha li joħorġu dawk li huma negattivi u nkunu qegħdin ninformaw lil pazjenti. Ġifi aħna hekk konna qegħdin niġbruhom flimkien għaliex inkunu qegħdin nagħmlu l-exercise ta' kemm kien hemm nies li ġew recovered wara li ħarġu riżultati. U aħna issa ħloqna team ieħor li huwa discharge team li qiegħed ikun iffukat ukoll fuq dawn allura nkun nistgħu nagħtikom rendikonti ta' recoveries li jkunu iktar regolari allura nisperaw li dejjem inkomplu nżidu għaliex dik hija trend li qed ikollna. Kelly, One News. Grazzi, Professor Gauci. X'inhija l-kondizzjoni tal-pazjenta ta' 96 sena li ġiet ikkonfermata llum u fejn qed tinżamm jekk jogħġbok u persuni li mhumiex meqjusa vulnerabbli u allura għadhom qed joħorġu għax-xogħol jew għall-bżonn. U ovvjament dawn ikollhom oġġetti fuqhom illi jżommu ammont sostanzjali ta' mikrobi fosthom mobiles jew ċwievet, forsi anki arloġġi jew ġojelli oħra. Hemm xi prekawzjoni li dawn jistgħu jieħdu biex kemm jista' jkun ma jdaħlux il-mikrobi fid-dar tagħhom? Grazzi. Mela, il-pazjenta ta' 96 sena li semmejna propju l-lum bħal-meddin daħlet l-isptar fi 13 ta' April biqet uħta nifs pero l-kondizjoni tagħha hija stabbli u għada qiegħda tinżamm f'Mater Dei u qegħdin inkomplu nifollowjawha. Bħalma nsemmu meta inti kollok persuni li jkollhom diversi items oħra fuqhom, importanti li aħna meta nkunu qegħdin f'postijiet tax-xogħol kemm jista' jkun innaqsu l-ammont ta' affarijiet li għandna, affarijiet li jkollna anke fuq id-desks tagħna, aħna ngħidu li m'għandekx tneħħi pereżempju clutters, ħalli inti kemm jista' jkun ikollok is-surfaces ta' fejn inti tkun qed taħdem li huwa kemm jista' jkun nadif.
Infatti ħafna mill-postijiet tax-xogħol ukoll qegħdin jaħdmu b'sistema ta' lockers ukoll ħalli inti il-persuni li jkollhom affarijiet personali kemm jista' jkun ma jkunux qegħdin fuq id-desk fejn il-persuna jkun qed jaħdem. Karl, Malta Today. Wara f'sinar tajjeb, Professor Gawci, illum il-World Health Organization qalet li tkun qed tintaqa' mal-Ministri tas-Saħħa tal-pajjiżi Ewropej sabiex tingħata direzzjoni għal mod kif jibdew jiġu bil-mod il-mod imneħħija restrizzjonijiet fosthom 6 guidelines li tissodisfahom kollha sabiex imbagħad tibda bil-mod il-mod tneħħi restrizzjonijiet, il-miżuri. Malta qiegħda f'pożizzjoni li tagħtina indikazzjoni ta' meta jistgħu jibdew jitneħħew ċerti miżuri? Grazzi. Mela, Iva, fuq dan l-laqda dinja tas-saħħa qiegħda tħares fil-futur bħalma semmejt. Aħna meta bdejna naraw li ġejjin għal din is-sitwazzjoni tal-COVID, bdejna mill-bidunet, anke minn meta bdew il-każijiet fiċ-Ċina u kellna l-preparazzjonijiet. Dak l-isforz ta' ħidma li kollha qegħdin taraw illum kien kollu sforz ta' preparazzjoni li bdejna mill-bidu. Aħna wkoll qegħdin naħdmu flimkien ma' linji gwida li ħarġet laqda dinja tas-saħħa propju fid-dokument li ħareġ il-bieraħ. Anka mill-Unjoni Ewropea fejn hemmhekk ukoll tagħti linji gwida ta' kif għandu jaħdem. U anka li qegħdin naraw ukoll kif qed jaħdmu ċertu pajjiżi oħra u anka mill-esperjenzi tagħhom. Dawn hemm linji gwida ta' kif għandu jsir l-assessment u aħna wkoll qegħdin nagħmlu assessment intensiv ħanaraw x'inhi s-sitwazzjoni u dik l-epidemiological picture li tajtkom qabel ukoll hija sors ta' informazzjoni propju kollu għal dan ir-rapport u anka biex nagħmlu l-assessjar li hemm bżonn ħalli aħna naraw kif qegħdin inkomplu nassessjaw is-sitwazzjoni u anka l-ħidma tagħna kif jibqgħu għaddejjin is-sitwazzjonijiet u anka numru ta' każijiet. Matthew Orizzont? Wara nofsinhar tajjeb, Professor Gawci, x'inhu huwa l-perjodu medju ta' stennija għal dawk in-nies li jċemplu biex isirulhom swab? U t-tieni parti jidher li hemm numru ta' nies li qegħdin iċemplu biex isirulhom l-iswab minħabba li jsofru minn xi sintomi, però għal xi raġuni differenti fosthom l-iktar prominenti hija l-biża' jew jikkanċellaw jew ma jmorrux biex jitħidhom l-iswab. X'appell bħala Suprintendenent tas-Saħħa Pubblika tista' tagħti lil dawn in-nies? Mela, aħna kellna konkurrenza enormi minn nies li qegħdin jiġu biex jagħmlu t-testijiet u bħalma rajtu aħna żidna wkoll numru tal-lanes ukoll li qegħdin nagħmlu fil-hubs tagħna tal-swabs biex aħna nkun nistgħu nilħqu mad-domanda. Bart ieħor bħalissa dawk il-każijiet jekk ikollok każijiet fejn għandhom is-sintomi li jkollhom każ li huwa urġenti, dawk mill-ewwel jintbagħat l-isptar wara li inti tkun għamilna evaluation tiegħu anke permezz tal-isptar. Però dawk il-każijiet li għandhom sintomi li huma inqas mild, aħna nagħmlu prioritization ta' min huma l-iktar li huma urġenti imma anke wkoll l-iktar delay li jista' jkun hemm huwa ta' bejn ġurnata u l-iktar jumejn. Amy Newsbook? Hi, Prof. Gawci. Dwar il-kas li semmejtu il-bira ta' l-mara Awċija illi testjat pozittiva u din taħdem f'Lukanda Għawdex. Sal-Kamra tal-Aħbarijiet tagħna Newsbook huwa informat li din il-Lukanda il-istess Lukanda fejn kien ippjanat illi jiġu trasferiti anzjani ta' residenza ta' Sant'Anna Għawdex. Ronet tikkonferma dan u allura jekk iva meta se jiġu trasferiti dawn l-anzjani minħabba ovvjament li instab dan il-każ li jekk minn żball dawn l-anzjani ilhom ftit supposti li ġew trasferiti u x'hekk. Mela, is-sitwazzjoni tal-każ bħalma spjegajt tajjeb il-bieraħ kienet mara li kienet taħdem ġo uffiċċju ġa hotel u aħna għamilna risk assessment ta' min seta' kien espost li kien hemm persuna waħda li kien espost u barra minn hekk ukoll sar il-disinfection tal-hotel kollha u din id-disinfection saret ukoll under supervision. Nikkonferma iva li din il-hotel hija l-post fejn kellhom jiġu trasferiti l-anzjani minn Għawdex u propju l-bieraħ aħna qabel ma konna ċerti li sar id-disinfection u sar id-disinfection kif suppost ma bdejniex immexxu dawk l-anzjani. U sassa nikkonferma wkoll li dalgħodu bdew jiġu mmexxija l-anzjani u anke ħajibqgħu jiġu mmexxija sal-lum ukoll.
Tajjeb, mela dawk kienu ir-rendikont li kellna tal-każijiet tal-lum u anke l-mistoqsijiet mill-ġurnalisti li nisperaw li jkunu ta' informazzjoni wkoll għall-pubbliku biex tifhmu eżatt x'inhi s-sitwazzjoni bħalissa u anke tifhmu wkoll anke mill-rendikonti ta' każijiet li qed ikollna dejjem aħna nkun nistgħu nitgħalmu wkoll mis-sitwazzjonijiet li qed ikollna u anke x'jistgħu jkunu r-riskju ta' kif tittieħed u anke kif tittieħed minn persuna l-oħra. Dejjem nagħmel l-appell tiegħi li ejjew nikkontrollaw din is-sitwazzjoni, ejjew nieħdu ħsieb saħħitna, nieħdu ħsieb il dawk l-anzjani u n-nies li għandhom mart kroniku biex aħna ngħinuhom fil-bżonnijiet tagħhom ħalli huma jkun jistgħu joqogħdu d-dar u joħorġu biss għall vera bżonnijiet tagħkom. Nappellakom, stay home, stay safe.